il-qari mill-Iskrittura huwa 3 passaġġi kif jidhru l-iskrin. Nibdew mill-ewwel ittra lil Timotju. Pawlu l-Apostlu qed jitkellem u jgħid lil Timotju eżerċita lilek innifsek għal pjetà. Għax l-eżerċizzju fiżiku kemm xejn jiswa. Imma il-pjetà isirwija għal kollox billi għandha wegħda għal ħajja preżenti kif ukoll għal ħajja ġejjina. Imbagħad mill-ewwel ittra l-Korintin, l-Apostlu Pawlu jikteb, ma tafux li dawk li jiġru fl-istadium kollha jiġru imma wieħed biss jirċievi l-premju. Iġru b'tali mod sabiex tiksbuh. U kull min jikkompeti fil-logħob jitrażżan f'kollox. Dawn mela jikkontrollaw lilhom infushom sabiex jirċievu kuruna korruttibbli, imma aħna waħda inkorruttibbli. Jiena allura hekk niġri mhux bħalli kieku bla doċċ, hekk nibboksja mhux bħalli kieku nolqot l-arja, anzi niddixxiplina l-ġismi u nirreduċih il-sir tiegħi li ma mhux b'xi mod wara li nkun ippritkajt lill-oħrajn jiena nnifsi nisfa skwalifikat. U mill-epistola lil Titu, l-Apostlu qed jikteb lilna lkoll u jgħidilna għax il-grazzja t'Alla li ġġib is-salvazzjoni deret lil bnedmin kollha. Tħarriġna sabiex niċħdu l-impjetà u l-passjonijiet mondani, ngħixu sensibilment, ġustament u pjetożament fi żmien preżenti. Aħna u nistennew it-tama mbirka il-manifestazzjoni glorjuża t'Alla u l-kbir is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Li tali ilu nnifsu għalina sabiex jifdina minn kull illegalità u jippurifika għalih innifsu poplu bħala possess tiegħu, imħeġġeġ għall-opri tajba. Dawn il-ħwejjeġ tkellem u eżorta u jikkonvinċi kull awtorità. L-aħwa. Bħala Kristjan u wara jekk int taħsibix bħali. Bħala Kristjan jiena nixtieq naraf aktar lil Sidi. Irrid nikber fid-devozzjoni tiegħi lejh. Irrid inkun aktar reverenti lejn dak li salvani. Irrid insir nixbħu fil-karattru tiegħi u f'imġiebti. Irrid inkun ta' servizz aħjar għal ħadd ieħor sakemm il-mulej jislif li l-omor f'din l-art. Irrid inkun strument f'idejn Alla biex inwassal il-verità tiegħu, biex inwassal l-imħabba tiegħu lid-dinja. Dan huwa l-mod kif jiena rrid nagħti glorja lil Alla li ħabbni u xtrani għalih. Però minix kuntent. Minix kuntent b'dak li jien illum u sa fejn wasalt. Iva nirringrazzja l-Alla bil-grazzja tiegħu xi progress matul is-snin għamilt. U dan ma jidux biftaħir. Hija l-grazzja t'Alla, l-Ispirtu t'Alla jaħdem fina biex jibdilna fi xbija ta' ibnu. Imma żgur għadni ma wasalx fejn nixtieq nasal, fejn messni nasal. Jekk inti taħsibha bħali, ejja nibdew minn hawn li Alla jafna. Jafna bid-djufijiet tagħna, jafna bil-fallimenti tagħna. U bil-kelma li qalilna llum li għadna kemm smajna, Alla jagħtina kuraġġ kbir. U iva jisfidana, ipoġġi challenge qudiemna biex nippressaw il-qudiem sabiex nilħqu livell spiritwali laqqas biss nimmaġinaw li nistgħu nilħquh. L-Apostlu Pawlu jgħid lil Timotju, jgħidlu eżerċita lilek innifsek għal pjetà. Eżerċita lilek innifsek għal pjetà. U nixtieqkom tikkonċentraw fuq din il-frażi qasira ma tant sinifikanti. Eżerċita lilek innifsek fil-pjetà. Żewġ kelmiet, l-ewwel waħda hija pjetà. Xi tfisser? Mhix kelma li nużawha ta' spiss u forsi ma nifhmux sew it-tifsira tagħha. Pjetà bl-Ingliż hija godliness.
hija sens ta' reverenza lejn Alla. Dik l-attitudni, biża' Alla. Illi tixtieq u trid illi tonora li tobdi lill-Alla. U allura x'trid tobdi lill-Alla, mandament ewlieni tiegħu huwa li nħobbu lil xulxin, bniedem li għandu dan il-virtù tal-pjetà huwa bniedem altruist li jħobb li jrid ifittex biex jgħin il-ħadd ieħor. Dan huwa mela lan it-tir tagħna bħala nsara li nkunu nies pjetużi, jew qaddisin jekk trid. Nies tajbin, b'reverenza lejn Alla u fil-prattika nuru din ir-reverenza billi ngħinu l-xulxin. U kif naslu għaliha din? L-Apostlu Pawlu jgħidlu eżerċita lilek innifsek għall-pjetà. Eżerċizzju, għall-eżerċizzju fiżiku, l-istess kelma. Infatti l-kelma tradotta hawnhekk eżerċita ġejja minn kelma Griega li tfisser gym, jew gymnastics, jew gymnasium, jew qatt ma kien il-forte tiegħi, imma hawn minnu mibni jew magħmul biex jeżerċita, biex jiġri, biex joħroġ u jeżerċita lilu nnifsu fiżikament. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq eżerċizzju mhux fiżiku imma eżerċizzju spiritwali. Il-kelma biex niftħuha ftit tfisser titrenja. Titrenja bħal dak li ħareġ filgħodu u mar għamel ġirja ta' nofsija biex jitrenja biex jisaħħaħ lilu nnifsu l-muskoli tiegħu. Jew inkella tħarreġ. Jew inkella id-disċiplina lilek innifsek. Infatti aħna nitkellmu fuq id-disċiplini sportivi, le? Il-futbol, il-tennis, l-awm, dawk huma kollha disċiplini sportivi għax fihom infushom jinvolvu dan il-programm strutturat ta' training u ta' impenn minn dak li jkun mill-atleta biex jilħaq professjonalità u eċċellenza fil-qasam partikolari tiegħu. Iva hija kelma maħuda mill-isports u aħna nammiraw sportiv tajjeb, Ronaldo. Kif sar Ronaldo? Billi qam filgħodu qabad ballun qal issa jenħamu nilgħab il-futbol, min xkunitu kien ilu jilgħab. U jitrenja sigħat kuljum biex tilħaq dik il-livell ta' eċċellenza. Din il-ġimgħa fuq television rajna kompetizzjoni fuq television tal-mużika. U dak li rebaħ bi-vjolin jilgħab bih. U l-mużika li toħroġ tpaxxik sabiħa, melodjuża. Ma kif wasal hemm? Again. Snin u snin ta' training ta' kuljum jitħarreġ f'dan l-użu ta' dan l-istrument biex tilħaq dak il-livell ta' eċċellenza. Jew hu li trid inti gymnastics, jitilgħu jaqbżu jagħmlu kutrumbajsi u jitlu fuq il-parallel beams morġib li nagħmilha. Ma darba dik il-ġimnasta ma kienx kapaċi tagħmilha. Waslet hekk bit-training, bid-disċiplina, bit-tħarriġ. Id-dinja tal-arti. Għandek pittur illi ftit kuluri taraħ joħroġlok biċċa xogħol, pittura sabiħa li taxxaq l-għajnejn. Semmi li trid. Hemm disċiplini sportivi, artistiċi. Dak hu li għandu f'moħħu hawnhekk meta l-Apostlu Pawlu qed jgħidilna eżerċita ruħek għall-pjetà. Trid taħdem, trid tistinka, trid titrenja. Ħanerġa' ngħidilkom Malta ssir maratona, le? 25 kilometru. Nista' jiena filgħodu tal-maratona ngħid isma' ħanilbes ix-shorts, nilbes iż-żarbun tal-ġiri, t-shirt u mmur għall-maratona. 25 kilometru laqas nagħmel 25 metru naħseb. Għaliex teħtieġ training, il-muskolu tiegħi jridu jikbru, jridu jissaħħu, jridu n-nifs tiegħi, l-istamina tiegħi, u dik tiġi billi wieħed jitrejnja. Għandek dan il-programm li inti tqum filgħodu meta kulħadd għadu riqed, inti toħroġ mis-sodda tiegħek biex tmur titrejnja. U ma taqbadx il-ġiri, ma l-ewwel trid tistreċċja, trid tagħmel warming up, imbagħad tiġri, imbagħad tejja, imbagħad tixxarrab bil-ara, imbagħad tagħmel warming down, imbagħad
tmur mbagħad tistrieħ għax importanti wkoll il-mistrieħ f'dan it-training, u mbagħad titoqgħod attent x'tiekol u x'ma tiekolx u kemm tieħu carbs u kemm tieħu proteins. U jekk ħadd mur għall-maraton toqgħod attent ukoll fix-xejn ħadd torqod fix-xejn ħadd tqum. Ġifieri għandek bniedem li huwa dedikat biex jilħaq għan. Issa jekk hawn bnedmin li dedikaw ruhom għal dawn l-għanijiet li huma xejn ħażin, kemm jekk huma sportivi jew artistiċi, aħna msejħin biex nilħqu għan ieħor, il-pjetà biex insiru aktar qaddisin, nixbħu aktar il-Kristu, reverenti leh, utli għal ħadd ieħor. Tgħidli ma fejn hu l-kuraġġ li semmejt li Alla qed jagħtina permezz ta' din il-kelma? X'kuraġġ qed jagħmlilna? Għaliex meta qed jgħidilna eżerċita ruħek għal pjetà, Alla qiegħed jirrikonoxxi li għadna ma wasalniex. Bħal fi kliem ieħor naf li għadek ma wasalx, imma jekk tistinka u taħdem u titrejnja inti tista' tasal u dik tagħmel li kuraġġ lili. Għaliex qed ikun onest miegħi, naf li ma wasalx imma tista' tasal. Bħat-teacher tal-mezz. Qegħdin nitkellmu meta fil-Form 4 kelli 14-il sena. Father Borch ta' Franz daħal fl-ewwel ġurnata tas-sena skolastika tal-Form 4 u konna qudiemu hekk u qalilna isma' intom kollha landi. Intom ma tafu xejn mezz. U kellu raġun. U qbilt miegħu. Għalli imma jekk intom tikkoperaw miegħi u taħdmu miegħi matul din is-sena, fit-tarf tas-sena intom tistgħu tmorru għall-GC u tgħaddu. U lejliet l-eżami ngħidilkom kemm ħaġġibu wkoll. U lejliet l-eżami saqsejtu kemm ħanġib. Għal ħaġġib fil-fatt. Minn dakinhar li għalilna dik il-kelma, intom landi imma jekk taħdmu taslu, dakinhar bdejt nistudja u fit-tarf tas-sena kont lest biex imur għall-eżami. Kuraġġ u fl-istess ħin hija wkoll sfida għalina. Huwa challenge għalina. L-isfida hija sejħa Alla biex inqumu, nimpenjaw ruħna, immiddu għonqna għax-xogħol u bl-għajnuna tiegħu nikbru, nitqazzu u nsiru aktar nixbħu lill-Ibnu Ġesu. Il-kol kemm aħna msejħin. Il-kelma qala oriġinarjament Pawlu lil Timotju li kien pastor. Infatti lill-presbiteri fil-ittra lil Titu, kapitlu 1 jgħidilhom biex ikunu ospitabbli, iħobbu tajjeb, prudenti, ġusti, qaddisa, kontroll fuqhom infushom. Autokontroll. Din hija disċiplina li inti kapaċi tikkontrolla lilek innifsek. Imbagħad qal lill-irġiel maturi, kbar, xjuħ, jgħidilna biex nkunu sobri, ġifieri moħħna hemm, din jutużi prudenti, ġifieri autokontrollati. Self-control bl-Ingliż. Lin-nisa jgħidulhom ukoll biex ikunu prudenti, l-istess kelma autokontrollati. Lil-żgħażagħ, mill-affarijiet kollha li seta' jsemmilhom Pawlu, x'jixtieq minnhom, x'parir jagħtihom, kelma waħda jagħtihom, kunu self-controlled jgħidilhom. Self-controlled. Hija il-key, ċavetta illi ħadd tiddetermina jekk inti tagħmel suċċess, student, fl-eżamijiet tiegħek. Li inti mort għandek il-kamra tiegħek, kollox iżżomm f'postu, iżżomma ordnata u taħdem biex il-files tiegħek poġġihom sew li l-ħin tal-istudju tagħmlu tistudja mhux titlef il-ħin tiċċettja ma' sħabek. Li timpenja ruħek fl-istudju, li tipprepara matul is-sena kollha mhux tipprova tistudja lejlet l-eżami. Imma tkun studjajt is-sena kollha, trid dixxiplina biex inti tilħaq il-livell li għandek bżonn biex imbagħad tmuru tgħaddi mill-eżami. U dan li jgħod tal-eżami jgħod tal-bqija ta' ħajjitna. U l-itfal jgħidilhom xi ħaġa, iva l-itfal jgħidilhom ukoll. L-itfal f'Efesin kapitlu 6 lill-ġenituri jgħidilhom isma' xogħolkom hu wieħed rabbuhom fid-dixxiplina u l-istruzzjoni tas-sit. It-tfal għandhom bżonn jitgħallmu ikunu ddixxiplinati għax dak huwa l-istrument li ħajjieħdu magħhom fil-bqija ta' ħajjithom li ħajiddetermina jekk irnexxux jew le. Mod kollettiv jgħidilna lill-insara kollha għax il-grazzja t'Alla li ġġib is-salvazzjoni deret lill-bnedmin kollha. Tħarriġna, titrejnjana sabiex niċħdu l-empjetà l-passjonijiet mondani, ġifieri ngħidu le l-xewqat ħżiena tal-ġisem,
u ngħixu sensibilment, jiġifieri b'kontroll fuqna infusna, moderatament. Li nevitaw l-estremi, li nkun kapaċi nieħu deċiżjoni tajba, ġustament u pjetożament fi żmien preżenti. Din mela hija issejħa lilna l-insara kollha. Msejħin għal ħajja ta' dixxilpina, ta' training biex nilħqu l-għan tagħna li nkunu bħal Ġesu. U dan f'kultura f'dinja fejn id-dixxilpina hi ġeneralment mistmerra. Apart id-dixxilpini sportivi li semmejt, imma b'mod ġenerali, għex kif trid. Ħadd mhu sidek, gawdi. Hu baż. Minnu sidek, għamel li jogħġbok. Bħalma qal il-kittieb fl-Ekklesjasti u kull ma kienu jixtiequ għajnejja, ma kontx nirrifjatawhomlhom, ma kont inċaħħat lil qalbi minn ebda pjaċir u dan huwa l-motto ta' ħafna nies illum, speċjalment żgħażagħ. Mur u baż fid-dinja. Bħall-edukazzjoni sesswali fl-iskejjel. X'għalmuhom? Kif jedukawhom lil uliedna fl-iskejjel sekondarji u anke primarji by the way? Jgħidulhom li s-sess huwa simbolu tal-intimità u l-unità tar-raġel mal-mara fis-swieġ. Le. Imma jassumu kważi ħajruhom li bħala żgħażagħ jistgħu jmorru jesperimentaw u jkollhom relazzjonijiet intimi mal-oħrajn. Kull ma jridu jagħmlu biss u jgħallmuhom kif jilbsu kondom biex ma jimirdux u biex ma tinqabax pregnant. Dik hija l-edukazzjoni sesswali li jagħtuhom. Lilna l-Iskrittura sejħilna għal-livell ta' virtu wis ola minn hekk. Naħsbu ftit x'inhu dan l-autokontroll jew id-dixxilpina jew it-tħarriġ li tkun kapaċi tkun dixxiplinat. Jiena naqablu mal-istrumenti ta' karozza. Jekk għandek l-steering, jekk għandek il-pedala tal-brake, għandek il-pedala tal-gas, għandek l-ignition, għandek ħafna buttuni oħrajn. Dik hija l-abilità li dan il-karozza inti tużaw tkun ta' utilità li inti tista' tistartja, jew titfija, tista' iżżid fil-veloċità, tista' tnaqqas jew twaqqafha, tista' ddur lejn il-lemin, tista' ddur lejn ix-xelluk. Min jirkeb ġa karozza jekk ngħidlek isma' għandi l-isteering naqra ċeqlambuta, ndawru law iddur lem il-karozza jew nafas il-gass u jeħilli, jew nafas il-brejk u ma jaħdimx. Taf fejn tispiċċa għal ġol ħajt. Bniedem illi m'għandux autokontroll huwa karozza bi steering u brejkijiet u gas ma jaħdimx. Fi kliem ieħor, bniedem li huwa għandu din il-fakultà ta' autokontroll kapaċi jgħid le fejn hemm bżonn li jgħid le. U hemm ħafna affarijiet li tgħidilhom le. U tkun kapaċi wkoll tgħid iva meta hemm bżonn li tgħid iva, anke f'dawk il-mumenti meta m'għandekx aptit. Xorta waħda tagħmel dak li hu dmirek li tagħmel. L-autokontroll hija l-abilità li tqis u tiddeċidi jekk iddurx lejn il-lemin jew lejn ix-xelluk, li kapaċi taħseb, timmedita, tikkonsidra sew u tasal għal deċiżjoni tajba. Għaliex għandna bżonn l-autokontroll mod negattiv għax id-dinja tħajjarna l-ħażen tagħha. U mhux id-dinja biss, imma dnub fina il-laħam għadu potenti u jiġbidna bħal gravità l-isfel. Dnub fina li ħajjarna biex nkunu għazzanin, biex naħlu dan id-don li tagħna Alla l-ħin, l-opportunità unika li għandna f'din id-dinja. Las, jew inkella żena dawrin f'dinja pornografika. U reba, xewqa li kolli iktar u iktar ġid materjali, dawn huma forzi li jġbduna l-isfel. Għalhekk hemm bżonn ikollna autokontroll.
L-Apostlu Pawlu jgħidilna tħallux id-dnub is-Saltan fil-ġisem mortali tagħkom ħalli tobdu il-leblibiet ħżiena tiegħu. Irridu mela nitalmu nafsu l-break u ngħidu le fejn hemm bżonn ngħidu le. Imma wkoll b'mod pożittiv. Għandna bżonn self-control, għandna bżonn din id-dixxiplina fuqna nfusna, għaliex kull ħaġa eċċellenti li inti kapaċi twettaq teħtieġ ħsieb, ippjanar, sforz u impenn. Jekk dan huwa minnu għal futboler, jew għal ġinnasta, jew għal pjanista, kemm iktar. Jekk aħna rridu nilħqu livell ta' dusija kif rid minna Alla, kemm iktar hemm bżonn din l-autokontroll, din id-dixxiplina fuqna nfusna. Bħalma jgħid J.C. Ryle fis-seklu 19 għal no spiritual gains without pains. No spiritual gains without pains. Ma tistax tagħmel progress spiritwali jekk inti ma tbatix. X'inhu ma l-oqsma li hemm bżonn nikkontrollaw? Nsemmi ftit minnhom. Number one, nibda bil-ħsibijiet tagħna. Għax huwa faċli li aħna niddakru mill-ħsibijiet u mill-mentalità tad-dinja u naħsbuha bħadd ma taħsibha d-dinja, kontinwament ibbombardjati mill-medja u bla ma rridu xi ftit jew wisq niddakru. Imma jekk aħna nieħdu kontroll ta' ħsibijietna u noqogħdu attenti x'niffidjah lil moħħna, allura mbagħad inkunu nistgħu naħsbu fuq dak l-affarijiet li huma veri, dak li huma onorabbli, dak li huma sewwa u safin. Kontroll ta' ħsibijietna, kontroll ukoll tal-emozzjonijiet tagħna. Tal-emozzjonijiet li huma tant potenti fina. Bħalmi ar-rabja pereżempju. Kemm żbaljajna meta rrabjajna u ferejna lil ħadd ieħor kultant lil dawk li huma l-aktar qrib u eżiż għalina. Billi sbroffajna bħal volkan. L-ansjetà hija wkoll emozzjoni li nistgħu nikkontrollaw u għandna nikkontrollaw għax l-ansjetà tnixfek mill-gost tal-ħajja. Tista' tikkontrolla l-ansjetà żgur li tista'. Filippin kapitlu 4. Rridu nikkontrollaw ukoll ix-xewqat sesswali li Alla tagħna li l-kull wieħed minna kemm jekk aħna single, kemm jekk aħna miżewġin irridu nikkontrollawhom għax inkella jistgħu jservu minflok ma jkunu dik il-ħaġa sabiħa f'ħajjitna jafu jservu wkoll biex ikunu downfall tagħna. Rridu nikkontrollaw l-għażliet li nagħmlu. Il-kotba, il-magazines, il-programmi fuq it-television li naraw. Rridu nikkontrollaw il-Facebook, l-internet u l-ħin li nużaw għalih. Rridu nikkontrollaw il-ħbieb li nagħmluhom magħhom, dik hija deċiżjoni importanti. Rridu naraw kif ħanqasmu l-ħin tal-ġurnata li tajt bdejt u naf li ħanibda billi inqatta' ħin mal-mulej fit-talb u fil-qari tal-iskrittura. Naf il-ħin li ħammur għax-xogħol, naf il-ħin li ħanikol, naf il-ħin li għandi bżonn mistrieħ. Mhux bad tutlaq tu ma tafx fejn ħatibda u ma tafx fejn ħatispiċċa. Irridu nikkontrollaw l-ikel, irridu nikkontrollaw ix-xorb li nixorbu. Irridu nikkontrollaw il-sinna, d-diskors. Rridu nitalmu kif jaġġagu l-liġmu l-sien bħalma żiemel huwa mliġġem. Rridu nitalmu nagħlqu ħalqna meta hemm bżonn nagħlqu ħalqna u niftħuh meta hemm bżonn niftħuh u jekk niftħuh ħalli jkun kliem veru, bi grazzja, b'imħabba, baqal biex jibni lil ħadd ieħor u qatt ma nużaw il-sinna biex inferu u nweġġaw u nkissru lil ieħor. Rridu nikkontrollaw ukoll jew ikollna dak li l-antenati tagħna kien jgħidulhom dixxiplini spiritwali. Mhux dixxiplini sportivi dawn, jiġifieri li għandek sistema li inti ħatam, imma spiritwali. Qegħdin nitkellem f'moħħi bħalma huwa il-qari tal-iskrittura, il-meditazzjoni fuq l-iskrittura, il-memorizzazzjoni tagħha, l-istudju tal-iskrittura, it-talb privat, is-sawm, it-talb komunitarju, ix-xirka mal-aħwa, il-qima ta' Alla. Rridu nitalmu
konna disċiplina spirituali fil-li natu nkunu karitatorvoli ma' ħaddieħor, li natu għal bżonnijiet tal-Evanġelju. Rridu wkoll b'xi mod jew ieħor naraw kif ikonna dan il-qalb fina li naraw xi ħadd fil-bżonn u ngħinuh. Nkunu ta' servizz għal ħaddieħor. Dawn huma disċiplini li jeħtieġ li nrawmu fina nfusna jekk irridu nikbru. Tista' timmaġina tgħix mingħajr ma tiekol, daqshekk ieħor tista' tgħix jekk inti ma tikolx il-kelma tal-Alla ta' kuljum. Tista' timmaġina lilek innifsek tgħix jekk ma tieħux nifs. In-nifs tagħna huwa li nitkellmu mal-Alla u nikkomunikaw miegħu fit-talb u dan l-affarijiet kollha. Dawk huma oqsma u hemm oħrajn naturalment illi wieħed irid jikkonsidra. Għandi oġġezzjoni jgħid xi ħadd, għandi oġġezzjoni għal dak kollu qed tgħid. Qed tgħidilna b'dawn ħafna regoli din li nista' nagħmilha u din irid ngħidilha le u din ngħidilha iva u ħafna disċiplina fuq qed tiddejjaqni għax jiena liberu fi Kristu. Kristu tani l-libertà. Jew newwieġbek iva. Inti liberu fi Kristu. Inti tista' tagħmel li trid. Veru wkoll, jekk inti fi Kristu, ir-rieda tiegħek hija mġedda. Ir-rieda tiegħek issa hi li tagħmel il-kmandamenti ta' Alla u tobdih u toġob lilu. Għamel li trid jekk inti Kristjana x'dak li trid u dak li joġob lil Alla. Ma tarax li ma nużawx l-iskuża tal-libertà bħala skuża biex naffeċ u nifanga fid-dnub. Għax intom kontu msejħin għall-libertà, jgħidilna l-Apostlu. L-aħwa biss taqilbux il-libertà tagħkom f'okkażjoni għal laħam għal passjonijiet karnali. Iżda aqdu lil xulxin bimħabba. Il-libertà qed tagħtik l-opportunità biex inti taqdi lil ħadd ieħor. F'post ieħor fil-Korinti l-Apostlu Pawlu kien qed jindirizza lil dawk li nsara fil-Knisja ta' Korintu li kienu jgħidu aħna liberi, aħna nistgħu nagħmlu rridu kollox permissibbli għalija. U Pawlu jgħidulhom iva, kollox permissibbli għalija. Iżda mhux kollox profitabbli. Xi ħaġa li nista' nagħmilha mhux neċessarjament ħatenni lili jew lil ħadd ieħor. Jiena xi nqum filgħodu għandi għażla il-ftit tal-ħin li jkolli qabel nitlaq għax-xogħol illi jew niftaħ it-Times u nara l-istejja li jkun hemm l-aħbarijiet li jkun hemm. Jew kella niftaħ l-Iskrittura u naqra kapitlu mill-Vanġelu ta' Luqa biex nibda l-ġurnata. Permissibbli, ħadd ma qallek ma tistax taqra t-Times. Imma kemm hija profitabbli? Jew jekk hija profitabbli, kemm hija profitabbli meta tqabbilha mal-fatt li jiena kilt il-ħobs ħaj ta' sema il-kelma tal-Alla fl-Iskrittura. Irrid nagħżel għax din hija waħda meta inti tkun dixxiplinat, meta inti tagħżel x'se tieħu. Imma dak ifisser ukoll li m'għażilx affarijiet oħra. Jekk inti qiegħed bil-menju quddiemek fir-restorant u għażilt li tiekol pizza, allura għażilt li ma tieħux ħaġin u għażilt li ma tieħux laħam. U jekk jien għażilt il-kapriċjoża, allura għażilt li ma nieħux in-Napoletana u ma nieħux il-Marinara. Ġifri, meta tagħżel trid tara xi trid u se tħalli barra. Jekk jiena rrid nagħżel li nhar ta' ġimgħa niġi hawnhekk ma' ħuti u nitlob lil Alla, irrid nagħżel illi ma nibqax id-dar nara t-television jew nagħmel xi ħaġa oħra. Ġifieri hemm xi ħaġa li hemm ħlas x'tagħmel, hemm deċiżjoni x'tieħu. Kollox permissibbli għalija, iżda mhux kollox profitabbli. Mbagħad ikompli jgħid kollox jiswa għalija jew kollox permissibbli għalija. Imma mhux se nitjassar għall-ebda ħaġa. Mista nsir addicted li ninqabad isni l-sir, isni pupazz ta' dak li jiena stess nagħmel. Permissibbli li jiena noqgħod niskrolja fuq il-mobile u noqgħod nara Facebook. M'hemm l-ebda liġi li tgħidlek li ma tistax. U kultant tagħmel ftit ukoll. Imma meta nsib li l-nifsi, minflok tħalt nistrieħ nofsija qabel nibda l-klinik. Daħalt il-mobile u sejjer hekk. U għaddit il-nofsija u minflok striħajt iktar għajjajt li l-nifsi.
qed nuri li jiena qed insir addict. Allura meta mmur nistrieħ, il-mobile inħallih fil-kċina u nidħol mingħajru. Irrid nuża autokontroll. Dak li qed tgħidilna l-Iskrittura. L-aħwa libertà insibuha f'dixxiplina fidna nfusna. Il-vjolinista li jmur u jaqbad dak il-vjolin u b'libertà sħiħa taraħ idoqlok u joħroġlok il-melodija sabiħa, dik il-libertà ġaba x'kien kapaċi jikkontrolla lilu nnifsu u minflok għamel affarijiet u ħelaħin u affarijiet oħra, studja u prattika u prattika u prattika biex isir professjonali fix-xogħol u eċċellenti fix-xogħol tiegħu. Hekk ukoll iridu nagħmlu aħna bħajjitna fid-dixxiplina spiritwali. Għalhekk l-aħwa irrid nieqaf billi nappella għalkom. Mhux jien, imma Alla nnifsu meta jgħidilna ittrenjaw, eżerċitaw ruħkom, iddixxiplinaw ruħkom għal pjetà. Semmejna ħafna oqsma u ma tistax taqbadhom kollha f'daqqa. Fejn wasalt kompli, imma tgħid hemm dan il-qasam illi min issejjer sew fih. Jew din hija dixxiplina spiritwali illi kont injorajt, jiena nnifsi għażilt anke din il-ġimgħa illi naħdem fuq dixxiplina li nammetti injorajt il-memorizzazzjoni tal-Iskrittura. U tlabt ukoll lil ħija Joseph biex jagħtini hints kif għandi nagħmel biex nibda din id-dixxiplina. Jew forsi inti tixtieq tgħid m'għandix ħin, quiet time li poġġejt bil-qiegħda fil-bidu, fil-kwiet, fil-kamra tiegħi nitlob u naqra l-Iskrittura. Din hija xi ħaġa li inni li biex nagħmilha, għamilta xi żmien waqaft, issa rrid noħodha bis-serjetà. Għażel, fittex l-għajnuna wkoll, ikkommetti, għamel pjan, ikkommetti lilek innifsek u ibda, trid tibda. Jekk jiena rrid immur vjaġġ ta' 20 mil, dak il-vjaġġ jinbeda bl-ewwel pass li nagħmel. Ibda. Ibda ma biftit. Ibda bil-mod, tkunx goff, tagħmilx bħalma għamilt jiena u l-għażiż ħija meta konna ngħixu ta' Sliema, is-Savoj. U ddeċidejna li nibdew niġġokjaw. Allura ġibna il-ger, il-żarbu, nżilna mis-Savoj, morna fuq ix-xatt, morna Manuel Island u dorna Manuel Island ġirja sħiħa u tlajna t-tela nifisna maqtuħ. L-għada, naturalment, bluġieħ fil-pexxu ma morniex u ma morna qatt iktar. Konna goffi. Ibda bil-mod, ibda bil-mod. Ħalli mbagħad ma' żmien żid u tibni ftit fuq li tkun għamil ta' qabel. Dik hija d-dixxiplina li tibda bil-mod, dak huwa trikk. Li inti kapaċi tasal, min minna kapaċi jaqbes 3 solari. Laq dawk li jagħmlu bil-pol ma jaqbżu 3 solari, imma jien kapaċi nitla' 3 solari taf kif. Billi nitlaħħom tarġa, nitla' fuq. Hekk ukoll, tilħaq livell għoli jekk inti tibda biftit imma tippersevera, tippersisti dak li qed tagħmel. Meta inti oġġett tagħmlu terġa' tagħmlu tirrepetih, imbagħad isir kważi parti minnek, isir xi ħaġa naturali, isir drawwa tajba, virtu li jeħel mal-karattru tiegħek. Tgħidli ma jien nista' nasal, ir-risposta hija iva, tista'. Għax l-autokontroll huwa don tal-Ispirtu. Il-frott tal-Ispirtu hu l-imħabba, l-ferħ, is-sliem, il-paċenzja, l-benevolenza, tieba, l-fedeltà, l-manswetudni, u l-aħħar għax fuq u jiddependi kollox l-autokontroll, ir-rażna. Alla ma tani spiritu ta' timidezza, iżda ta' seta, ta' mħabba u dixxiplina fuqna infusna. Tista' tasal għax m'intix waħdek, għax Alla stess l-Ispiritu tal-Alla qiegħed miegħek. Tista' tasal ukoll għaliex għandek min jigwidak, l-Iskrittura mqazza. Kull skrittura ispirata minn Alla u tiswa t-tagħlim għaċ-ċanfira korrezzjoni u għat-taħriġ fil-ġustizzja, għat-training. Issa l-coach tagħna biex tigwidana
U x'ikun ir-riżultat? Ir-riżultat ikun sabiex il-bniedem tal-Alla jkun kwalifikat kompletament fornut għal kull opra tajba. Iva tista' tasal. Għaliex l-autokontroll huwa don tal-Ispirtu għaliex għandna l-gwida tal-Iskrittura u t-tielet għax aħna ġisem wieħed fi Kristu. Nistgħu ngħinu li xulxin. Għaldaqstant inkoraġġixxu l xulxin u edifikaw wieħed lill-ieħor bħalma infatti qed tagħmlu. U jalla nagħmlu iktar. L-aħwa l-artist, il-mużiċist, l-atleta jiddedikaw ħajjithom u sforzi kbar biex jilħqu lan tagħhom, id-disciplina sportiva jew artistika tagħhom. U għaliex jagħmlu hekk jaslu. Imma l-profitt tagħhom huwa ftit u jgħaddi. L-eżerċizzju fiżiku tgħidilna l-Iskrittura kemm xejn jiswa. Ġifieri għandu naqra valur u xi ħud minnha nopprofittaw jekk nagħmlu 4 passi maqar kwarta mixi kuljum. Tħossok aħjar, aktar b'saħħtek. Jiswa ftit. L-eżerċizzju fiżiku kemm xejn jiswa, imma il-pjetà li nkunu godli, nkunu qaddisin, nkunu nixbu li Kristu. Il-pjetà isiwja għal kollox billi għandha weda għal ħajja preżenti. Kif ukoll għal ħajja ġejjina. Tista' timmaġina dak il-mument meta tiltaqa' ma' sidek u jgħidlek offi għalik għaddej fidil ġust. Idħol. Post ieħor Pawlu jgħid ukoll min jikkompeti fil-logħob jitrażżan, jiġifieri jeżerċita kontroll fuq innifsu f'kollox. Dawk mela jikkontrollaw lilhom infushom sabiex jirċievu kuruna korruttibbli. Fl-Olympics fil-Greċja kienu jagħtuhom kuruna tar-rant illi wara ftit ovvjament tinxef. Imma aħna kuruna inkorruttibbli. Li ma tispiċċax, li tibqa' dejjem. Paolo Rossi, tiftakru, Albert, meta rebħu Taljani l-World Cup, kien mument glorjuż u huwa l-attazza tad-dinja u skorjat mill-ser żball 2 goals fil-partita finali. U kien qed jiġi intervistat. U fl-intervista tiegħu wieġeb għalilhom meta spiċċat il-logħba niftakar 2 emozzjonijiet ċari u distinti. Fuq naħa ħassejtni imwettaq fulfilled. Qed li l-nifsi għamilta u f'moħħi stajt nara nkwatri ta' mumenti ewlenin fil-karriera tiegħi minn tfuliti sa dak il-mument. Mill-banda l-oħra, kont diżappuntat li dan kollu kien spiċċa. It-tazza tad-dinja għaddiet. Dan iġalek taħseb x'inhu l-ferħ jew forsi x'mhuwiex il-ferħ. Il-ferħ hu sekonda, jew frazzjoni ta' sekonda. Mbagħad jintemm. L-aħwa, l-isbaħ kuruna li tista' toffri din id-dinja titbiel, tispiċċa. Il-kuruna li wedna Alla hija inkorruttibbli li tibqa' magħna għall-eternità. Il-ferħ ta' d-dinja huwa biss għall-mument. Il-ferħ li jagħtina Alla m'għandux tmiem. Ejjew mela l-aħwa nisimgħu is-sejħa l-isfida ta' Alla. Meta jgħidilna eżerċita lilek innifsek għall-pjetà. Amen.